Is-Soċjetà Santalina l-banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-Ġimgħa. Merħba fil-Marx tal-Ġimgħa. Illum għażilna marċ tal-assistent surmast tal-banda tagħna Maestro Neville Paċ. Is-Surmast Paċ twilet ħal-Ormi fil-31 ta' Deċembru tal-1979. Sa minn età żgħira ta' 10 snin beda juri l-interess fl-arti mużikali. Huwa ħa l-ewwel tagħlim tiegħu fi ħdan iż-żewġ banet dik tas-Soċjetà Filarmonika San Sebastian, il-Banda Pinto, u l-banda tal-aqda mużikali Sant'Andrija ta' Ħalluqa. Ta' 11 sena ħareġ idoq għall-ewwel darba mal-banda Sant'Andrija. Wara kompli avvanza għand is-Sur Christopher Michael Camilleri fit-teknika tal-klarinett biex fl-2006 kiseb l-ewwel diploma tiegħu. Fl-1998 is-Surmast Neville Paċ beda jistudja t-teorija taħt is-Surmast Dominic Darmanin u fis-sena 2000 kompla l-istudji tiegħu fit-teorija taħt it-tmexxija tal-Maestro Raymond Xiberras biex bekk kompli avvanza fl-istudju tiegħu u waslu biex kiseb diversi ċertifikati minn diversi kulleġġi tal-mużika barra minn Malta. Fl-2008 ġie maħtur għalliem tal-istrumenti tal-qasba mal-banda Duke of Connacht ta' Birkirkara fejn kellu ċans biex idoq bħala solista anke fil-programm kolossali li għamlet il-banda tagħna fl-Università ta' Malta f'Talqroq fi frar tas-sena 2012. Fl-2014 is-Surmast Neville Paċ ġie maħtur ukoll assistent surmast u għalliem tal-istrumenti tal-qasba mal-banda Marija Annunzjata ta' Ħaltarxin u fis-sena 2016 inħatar assistent surmast mal-banda Sant'Andrija ta' Ħalluqa u assistent surmast fis-sena 2017 mal-banda tagħna il-banda Duke of Connacht. Neville kellu opportunità biex idoq bħala solista ma' diversi banet Maltin kif ukoll dawk għawxin f'numru ta' kunċerti mużikali. Għamel kors fil-kompożizzjoni u strumentazzjoni taħt il-mikbi surmast Ronnie da Battista biex fis-sena 2012 kiseb diploma oħra importanti fit-teorija AMUS LCM. Bħalissa qed javvanza fl-istudju mużikali fl-armonija, kontraput u l-orkestrazzjoni taħt idejn is-surmast Etienne Spiteri. Maestro Neville Paċ ikkompona diversi marċi brjużi, marċi funebri, marċi tal-purġissjoni, valzi tal-lejt u kompożizzjonijiet għal-banda fosthom fanfare u temi, innijiet popolari għal-banda u għall-orkestra, kif ukoll mill-arranġamenti ta' mużika u kanzunetti mill-isbaħ. Is-Surmast Neville Paċ il jaħdem bħala bandist mal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta għal dawn l-aħħar 9 snin fejn kellu opportunità biex idoq f'diversi okkażjonijiet importanti fosthom anke barra minn Malta. Il-marċ li għażilna għal rokna il-Marċ tal-Ġimgħa tas-Surmast Neville Paċ iġib l-isem Jesnick. Dan il-marċ kien imżanżam mill-banda tagħna fis-CD tal-marċi bjużi ġodda fis-sena 2011 recording li sar taħt it-treġġija tal-ex-surmast direttur Maestro Rodrik Buġeja. Dan il-marċ tant kemm huwa popolari illi ġie mifrux ma' diversi banet u rekordjat ukoll fost recordings ta' banet oħrajn, fosthom il-banda Sagra Familja tal-Karkara, il-banda Queen Victoria taż-Żurrieq u jinsab ukoll fil-librett tal-marċi popolari hekk imsejħa volante tal-aqda Banda Zejtun. Mill-pinna tas-Surmast Neville Paċ nisimgħu l-marċ Jesnick.
Kompożizzjoni tal-assistent surmas tal-banda tagħna Maestro Neville Paċ, mis-CD tal-Marċ il-ġodda tas-sena 2011 taħt it-treġġija tal-ex-surmas direttur Rodrik Buġejja, smajna l-Marċ Jesnick. Din ir-rokna l-Marċ tal-ġimgħa kienet miġjuba lilkom mill-preżentatur Daniel Vella, produzzjoni Marċ Studios, bil-kollaborazzjoni ma' Sur Erik Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni TIK.